Natasha Buġejja ta' 19-il sena mill-Birgu li qed tistenna tarbija inżammet arrestata wara li tressqet il-qorti mixlija b'attentat taqtil ta' 7 persuni fosthom 2 tfal. Il-każ seħħ fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar wara li tfajla saqet il-vettura l fuqhom waqt ġlieda kbira li seħħet qrib l-iskola Marija Assunta fil-Ħamrun. Fiskiet taqtaw b'sikkina u bil-qraba tal-imputata bil-qiegħda warajha fl-awla, l-Ispettur Elliot Magro xehed fil-qorti li Natasha Buġejja li bħalissa għandha 3 xhur tqala saqet il-karozza tagħha l fuq in-nies u għal fuq il-karozzi tagħhom bil-konsegwenza li kkawżat ġrieħi fuq diversi persuni fosthom tarbija ta' ftit xhur u tifla ta' 7 snin. Il-prosekuzzjoni għamlet referenza għal fatt li minħabba l-ġlied u l-paniku li qajmet kellhom jissejħu diversi pulizija tad-distrett u tar-Rapid Intervention Unit sabiex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Kameras tas-sigurtà ta' diversi ħwienet fuq il-post jiġdu li l-imputata l-ewwel saqet fuq is-7 membri tal-familja Paċ meta dawn kienu fi triq u wara li rathom jirkbu fil-karozza saqet għal fuqhom. Fix-xhieda tiegħu il-prosekutur spjega li Natasha abbandunat il-karozza fi triq il-Korsa l-Marsa u reġgħet marret lura fuq il-post bil-mixi. L-ispettur kompla jispjega li ftit wara li ordna l-arrest ta' Buġejja u tniżlet il-lock-up tal-pulizija, din kellha komplikazzjonijiet mediċi minħabba tqala u ttieħdet immedjatament l-isptar Mater Dei fejn baqgħet rikoverata sal-ħamis li għadda. Id-difiża mmexxija mill-avukati Franco De Bono u Arti Razzopardi talbu għal ħelsien mill-arrest wara li spjegaw lill-qorti li għandha tikkunsidra l-qagħda li tinsab fiha l-imputata u l-fatt li tieħu ħsieb persuna marida bil-kanċer fid-dar tagħha. Kien hawn il-Maġistrat Joe Mifsud qal li dan il-fattur għandu jpoġġi aktar responsabilità fuq l-imputata għax missevalwat il-konsegwenzi ta' Emila. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u appellat lid-direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin sabiex l-imputata tingħata attenzjoni medika speċjali. Fit-tmiem ta' smigħ tal-kawża, il-Maġistrat Joe Mifsud qal lil Buġejja li l-fatt li hemm persuna marida bil-kanċer fil-familja u l-fatt li qed tistenna tarbija kellu jwassalha biex tevita dawn is-sitwazzjonijiet u tgħix ħajja denja u responsabbli. Mad-deċiżjoni l-imputata deret fil-kurituri tal-qorti emozzjonata titkellem u tgħannaq lill-qrabata qabel ittieħdet lura l-ħabs. Fil-jiem li ġejjin il-pulizija mistennija tressaq diversi persuni oħra dwar dan il-każ.